Nhar it-tlieta li għaddiet Ersilja Gatt għalqet 101. Ersilja Gatt timwilda x'Kembri twildet nhar l-24 ta' April tas-sena 1912. Il-ġenituri tagħha kienu Maltin iżda kif iż-żewġet din marret toqgħod Għawdex. B'kollox Ersilja kellha 11 wild. Illum il-ġurnata Ersilja hija nanna ta' 15-il neputi u bużnanna ta' 13. Ersilja titkellem ma' News dwar il-memorji taż-żożija tagħha. Ma kont imqarba? Kont imqarba? Ma kontx kwietja. Meta żewġet Ersilja għexet ħajja sempliċi bħala mara tad-dar u għexet għall-familja. Fost id-delizzji li għandha Ersilja huwa li tieħu ħsieb il-pjanti. F'din l-okkażjoni tant speċjali il-Prim Ministru Joseph Muscat u s-Sinjura tiegħu Michelle żaru l-Ersilja fir-residenza tagħha fir-Rabat Għawdex. Ersilja flimkien mal-Prim Ministru Martu qasmu l-kejk tal-okkażjoni li jfakru elu il-100 sena minn meta twildet.